Malta rreġistrat l-ikbar tkabbir fil-popolazzjoni minn fost il-membri kollha tal-Unjoni Ewropea, minkejja li l-fertilità f'pajjiżna hija l-inqas waħda fl-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn rapport tal-Eurostat li wera kif bejn l-2013 u l-2023 il-popolazzjoni żdiedet kważi b'terz. Tkabbir li huwa r-riżultat tal-eluf li daħlu f'pajjiżna kaġun tal-mudell ekonomiku li qed ħaddan Robert Abela, mudell ekonomiku li huwa bbażat fuq il-kwantità u mhux il-kwalità. Ir-rapport tal-Eurostat wera li l-popolazzjoni fl-Unjoni Ewropea żdiedet b'1.7% li huwa ekwivalenti għal 7.5 miljuni. L-ikbar żieda kienet reġistrata f'Malta, segwita mill-Lussemburgu li rreġistrat tkabbir ta' 23%. Dan waqt li l-inqas żieda kienet innutata fil-Bulgarija u l-Kroazja bi 11.5% u 9.6% rispettivament. Dan ir-rapport ikkonferma wkoll li f'Malta għandna fost l-iktar rati baxxi ta' fertilità, fejn fil-maġġoranza kull mara qed twellet tarbija waħda biss. Intant skont l-NSO fit-tmiem l-2023 il-popolazzjoni totali ta' Malta u Għawdex kien estimata li tlaħħaq il-563,443 persuna, żieda ta' 3.9% meta mqabbla mas-sena ta' qabel. Ir-raġuni ewlenija ta' żdieda fil-popolazzjoni kienet il-ħaddiema li nġibu minn barra. Tant li skont iċ-ċifri bħala migrazzjoni netta totali fl-2023 din kienet tammonta għal 20,960 persuna f'sena waħda biss.